Kollox beda meta Jacob Kakija kien qiegħed għall-kura l-isptar Mater Dei. Kellu xewqa li jara lil kelb tiegħu Pinat. Ommu Sara Kakija ħadmet biex ix-xewqa tkun possibbli. Bedek let snin ilu me meta sifu kien marid sew u xtat li jintaqa' ma' kelb tiegħu u ma setax. Għanna konvinċajna con li l-staff ta' unnek li biex nħoġu minn bib ta' barra, fil-bart, kellu kutra fuq u jħossi il-bart insomma, u rabbaħi kelb. U ħadni bieċi ħafna, ovvijak, ħafna biki, biki ta' feħ. Fil-momenti koro li kena ta' għabel, insajna kollo, xaxi it-tifel kim faħan imment. Zjara li għamlet differenza u minnem Jacob beda jgħamil progress kien għalek li minn dak iż-żmien lawn dit-hidma biex il ferħta ta' Jacob ta' dakinhar jħossuħ pazjenti oħra fl-isptar Mater Dei. B'kollaborazzjoni bejn JCI u Survivors Malta qed issir hidma biex fl-isptar Mater Dei ikun hemm pet cabin, post fejn il-pazjenti jiltaqgħu mal-kelb tagħhom li tant ikunu qed jimmisjaw. Fil-fatt qed issir hidma biex jinġabru ma' 13 il l fowro f'tem ta' 3 xhur. Proġett li għandu l-approvazzjoni tal-gvern, Il-segretarju parlamentari s-saxha Chris Fern spiega kif il pet Cabin se tkun f'post separat mill-kumplamenta swali fil-waqt li s-sistema li bija jitħol kelp fil pet Cabin setkun tkun stretta. Naħal uħra rridu n-niskuraw u għakħan għamlu il-li ma jkun xem riskju zar ta' xie infezzjoni tal pazzienti n-fusom u għal pazzienti l-uħra fil-istuħan. Fil-faddin il-binija ħatkun ħajkol l-entratura separata, ġifiri l-animali jitlu minnaħa, pazzjenti jitlu minnaħa U għallura l-animali se jkunu binja tal-istan, rridu nkunu ċerti li l annimali kolla jkollom ċertifikat tal-vet illi u ma mlaqmin kif suppost, u għal kull annimali l-ħajġi f'din il-binja li għatkun parti minn l-istartana, rridu kunem l ftej minn qabel mal l-konsulentu ma t-tobba tal-pazienti nifsu. L-inizjattiva se tkun sostnuta u dan billi l-gvern se jirdoppja somma li t-inġabar. Jacob Kakija jemmen il-vizitaturi piuttos differenti mis soltu li sej kollom il-pazjenti se jamlu differenza bħal mamel pinat fil-kastijaw. U jina bħed nebkija ħafnaċ u jina kerpen jesu da se kiku u għahija bħl-Inglis na my brother from another mother.